Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant Wistin Isqof u Dottur tal-Knisja. Twieled f'Tagast l-Arġerija fis-sena 354 u minkejja trobbija tajba li kellu żożija mqalba ħafna, fil-fatt anki ssieħeb mas-setta ta' l-eretiċi ta' Manikej. Iktar il-qoddim mar jallem f'Milan u hemmhekk ikkonverta ta' 35 sena meta tammet ukoll mill-San Ambroġ, Isqof San Ambroġ. Bat reġa' lura l-Alġerija fejn sar saċerdot u iktar il-qoddim sar Isqof ta' Epona fl-Alġerija għal 34 sena kien raj eżemplari kemm ħadem ħafna bil-kelma, bil-kitba tiegħu, kitba ta' erf kbir, anke biex joħodha kontra l-eretiċi ta' żmienu. Baqa' magħruf fil-fatt għall-kitba sabiħa tiegħu miet fis-sena 430. Sant Wistin għandu talba sabiħa li ħafna minnha nafuha u fiha hemm dik is-sentenza li hija hekk tassewi għall-ħajja tagħna li tkun f'qalbna. Għamel mulej li nsibuk għax qabel ma nsibuk ma nistriħux, fik biss tinsab lena u l-mistriħ tagħna, inta miltna għalik u Alla u qalbna wassib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ġeddet fil-Knisja tiegħek mulej l-Ispirtu li bih imlejt l-Isqof Sant Wistin u fawwar bih lilna wkoll biex inħossu l-għaġġ għalik biss għajn tal-erf veru u nfittxu lilek biss missier li mħabba qaddisa. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mir-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostol it-Tessalonika. Pawlu Silvanu u Timotju lill-Knisja ta' Tessalonika falla l-Missier u l-Murej Ġesu Kristu. Grazzja lilkom u slim. Aħna kull ħin niżżoħar lil Alla minħabba fikom il-koll u niftakru fikom dejjem meta nitolbu. Niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom u fit-taħbit li ħireġ minn imħabbitkom. Niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom f'Sidna Ġesu Kristu quddiem Alla missierna. Aħna nafu ħuti li Alla jħobbkom u għażilkom
Għax l-Evanġelju tagħna lilkom ma kienx biss bil-kliem, imma wkoll bil-qawwa, bl-Ispirtu Santu u persważjoni sħiħa. Intom tafu kif ġibna ruħna meta konna fostkom għal-ġid tagħkom. Il-fidi li għandkom falla xterdet ma' kull imkien b'mod li aħna ma għandna għalfejn ngħidu xejn. Huma stess jgħidu x'laqa kellna għandkom u kif dortu lejn Alla u tlaqtu l-idoli biex taqdu lil Alla l-ħaj u veru u tistennew ġej mis-sema lill-Ibnu li juqajjem mill-imwiet, Ġesu, li ħelisna mir-korga li ġejja. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Għandu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħabibu tifħir tiegħu. Ħajiftaħar Iżrael bil-ħalliq tiegħu u jitennew ulizzjon bis-sultan tagħhom. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Ħajfaħru bis-sfin l-isem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra, għax il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu u jsebbaħ il-fqajrin bir-rebħa. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. Bil-glorja jitennew ħbiebu, jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla jkun fuq fommhom, dan uġieħ għall-ħbieb tiegħu kollha, flimkien. Il-mulej jitaxxaq bil-poplu tiegħu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. Ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu beda jitkellem u jgħid: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom talqu s-saltna ta' smewwiet tal-bnedmin u la intom ma titlu fiha u lanqas tħallu lil ħadd ieħor li jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom taqsmu l-ibħra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem ma' reliġjon tagħkom u meta tiġbduh għal magħkom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darbtejn iktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja omja. Intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bid-deb tas-santwarju ikollu jrott. Boloħ u omja x'inhu l-aqwa? Id-deb jew is-santwarju li qaddes id-deb. Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artal il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artal ikollu jrott. Ja omja, x'inhu l-aqwa? L-offerta jew l-artal li qaddes l-offerta? Mela min jaħlef bl-artal ikun jaħlef kemm bl-artal u kemm bli jkun hemm fuqu. U min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm b'min jammar fih. U min jaħlef fuq is-sema jkun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuqu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir la Kristu. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej. Dan huwa li Ġesu jirrepeti għand 3 darbiet f'din is-silta mill-Evanġelju skont San Mattew u din is-silta hija parti minn diskors itwal fejn Ġesu din jirrepetiha għal kemm il-darba, diversi drabi. Ħażin għalikom. Jolqotna dan il-kliem għaliex aħna fuq Ġesu ħafna drabi nisimgħu kliem differenti. Niftakru fl-istess Evanġelu skont San Mattew meta jgħid lid-dixxipli ħenjin intom u anki l-kliem tiegħu ħafna drabi huwa kliem ta' kompassjoni.
Għaliex hawnhekk jitkellem daqshekk qiebes bi kliem li huwa aħrax. L-ewwel nett minħabba l-ipokresija. Għax hawn Ġesu qed jgħid li diversi minn dawn il-kittieba u l-Fariżej kienu ipokriti. Fil-fatt, Ġesu juża kelma hawn uċuħ boħra u post ieħor fil-Vanġelu jgħid oqbra mbajda li tfisser li dak li tara minn barra l-qoxra hi differenti minn dak li hemm ġewwa. U din hija l-kritika kbira li għamel Ġesu. Lil dawn li minn barra kienu jidhru devoti, taqdusija, reliġjużi, u minn ġewwa kienu il-bogħod minn Alla. U jgħid iktar Ġesu jgħid li dawn imbagħad kienu jiżvijaw ukoll nies oħra, mhux biss huma, imma nies oħra x'huma kienu mexxejja reliġjużi u kellhom għalhekk din l-influwenza fuq diversi nies. U minħabba li kienu hekk kienu jagħmlu enfasi kbira fuq il-qoxra ta' barra ta' reliġjon u jgħalmu reliġjon li kienet ħafna prattiċi reliġjużi imma tal-qoxra ta' barra. Jiġifieri mhux verament il-qalb li bis-sinċerità tfittex lil Alla imma dak li jidher minn barra. U għalhekk li dawn imbagħad kienu jinsistu ħafna fuq dettalji dak kollu li jidher bħalma jsemmi Ġesu hawnhekk fl-Evanġelju illi ma kinux l-essenzjal tal-fidi imma kienu affarijiet li jimpressjonaw. U kif nafu aħna Alla ma jimpressjonax ruħu dak li jidher minn barra bil-qoxra imma jara fil-profondità tal-qalb. X'inhu l-messaġġ għalina f'dan l-Evanġelju? L-ewwel nett li aħna nagħmlu attenzjoni fil-ħajja tagħna li ma nkunux ipokriti u nitolbu dil-grazzja lil Mulej. Illi mhux minn barra infittxu li nimpressjonaw b'affarijiet devoti u reliġjużi imma minn ġewwa nkunu l-bogħod minn Alla. Jista' jiġrilna jekk pereżempju minn barra jkun ħafna kliem fuq imħabba, maħfra u minn ġewwa nkunu mimlija vendikazzjoni lejn l-oħrajn li mbagħad anki nagħmlu hekk fl-emil tagħna. Hawnhekk Ġesu mhux qed jitkellem kunu ċari fuq l-iżbalji li ġieli nagħmlu aħna fil-ħajja tagħna meta aħna nitolbu maħfra lil Alla tan-nuqqasijiet aħna li aħna lkoll mitinbin, imma qed jitkellem fuq stil ta' ħajja li tkun ipokrita bħalma kellhom uħud minn dawn in-nies kittieba Fariżej. U għalhekk jgħid Ġesu xi ħaġa importanti wkoll li aħna ma nix nirriduċu il-fidi tagħna bħala prattika reliġjuża tal-qoxra. Dak li jidher minn barra issu dak l-iktar importanti. Imma l-aktar importanti l-ewwel il-qalb sinċira li tfittex lil Alla. U m'għandux ikun hemm din id-differenza bejn ġewwa u barra. Jista' jiġri dan jekk jiena pereżempju inċabċab il-vara għaddejja jew nerfa fil-vara. Imma mbagħad l-Ewkaristija l-preżenza reali ta' Ġesu isa ma teżistix fejn qiegħed preżenti realment. U d-diesa li hija ċ-ċentru tal-ħajja tagħna ma teżistix. Hemm differenza bejn dak li jidher minn barra
u dak li għandha jkun fil-qalb. U l-istess meta tkun anki reliġjoni li ristretta għal dawn l-affarijiet li jidhru. Imbagħad, pereżempju, fil-post tax-xogħol hemmhekk ma nemminx. Hemmhekk ma nemminx, qisni ma nemmen b'xejn. U mbagħad postijiet oħra qisni nemmen ħafna għax jidhru minn barra l-affarijiet. Għalhekk ir-reliġjon ma tistax tkun xi ħaġa hekk li tidher minn barra sabiħa imma żvujtata minn ġewwa u fuq dan li jgħid Ġesu. Importanti li aħna tkun fidi li ġejja mis-sinċerità tal-qalb li mbagħad turi ruħha tassew fil-prattiċi reliġjużi f'devozzjonijiet imma li mhumiex mifrudin minn qalb sinċira fejn tassew tħobb lil Alla. Ġesu fl-Evanġelu skont San Mattew kien qal ħenjin u ħenjin intom lid-dixxipli meta semma l-beatitudnijiet ħenjin għax kienu frott ta' qalb sinċira. Hawnhekk u jgħid ħażin għalikom għal stil ta' ħajja li hija frott ta' qalb imnawra. Nitolbu l-mulej llum din il-grazzja li aħna ikonna tassew fidi ħajja li ġejja minn qalb sinċira illi tassew tfittex lil Alla u li tħobb tassew lil Alla u lill-oħrajn. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek ejna biex tkompli ix-xandar l-Evanġelu tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina mulej is-sinċerità tal-qalb u ejna biex il-fidi tagħna tkun fidi ħajja li mbagħad nuruha tassew fl-emil tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' Sant Wistin li għamel snin twal ta' ħajja imqalba ma mbagħad ikkonverta lejk, nitolbuk mulej biex tkompli ssejjaħ lejk il-dawk kollha li tbedu mit-triq tajba ħalli jsibu tassew fik il-ħajja u dak li jimla l-qalb tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Sant Wistin kellu ħafna it-talb ta' ommu Santa Monika il-festa tagħha hija l-bieraħ. U ommu talbet ħafna l-konverżjoni tiegħu. U batet ħafna wkoll sakemm eventwalment u konverta. U nitolbu għal dawn l-ommijiet kollha illi qed jiftakru f'uliedhom jew ibatu minħabba uliedhom ukoll, nitolbu biex il-mulija tihom din il-grazzja wkoll illi jaraw il-frott anki tat-talb tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk il-pajjiżi kollha bħall-Ukrajina li qegħdin ibatu minħabba l-vjolenza u l-ġlied, nitolbu biex aħna nkunu strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħarin biex int mulej tilqaħħom fi ħdanek u tagħti l-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U li Alla tagħna l-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna u nitolbuk tħenalina mulej biex dan is-sakrament tat-tjieba tiegħek ikun għalina s-sinjal tal-għaqda u tar-rabta fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sew u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fit-tifkira ta' Sant Wistin inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erb bit-talim juxandar u tilqat tant li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien ma' l-anġel qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fi sem il-mulej, wasanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdisija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien singħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imċerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati li wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Sant Wistin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u sebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal-ulied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltatek, ikun li trid inti fis-sema fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħanniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna
biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muri Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintret fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqrix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbuk Mulej biex tqaddisna bis-sem li ħadna mill-mejda ta' Kristu biex aħna l-membri tiegħu ninbidlu f'dak li rċevejna, ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-Mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr il-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Waqt li namlu l-lum it-tifkira ta' Sant'Augustin illi ikkonverta ta' 35 sena, nitolbu l-mulej l-lum għal daw kollha li tbedu mit-triq it-tajba biex isibu l-għajnuna ħalli jerġgħu jaqbdu it-triq it-tajba ta' fidi sħiħa falla. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana sma tal-btana ina waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minnar tal-infern. Hu ġener il-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġel Gabriel ħabba li Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missienna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħatja lina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġener il-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misterju tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Is-sinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħatja lina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Marra tlopalina mid-imbin issa u fissija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bi grazia mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrenna dobieta ħarissa minna tal-infern. U ġeneru kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sadnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affirna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrenna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġeneru kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Is-sienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affirna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkanti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazja mimlija l-mulimija kien berkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma tlapalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Sima lik Marija bi grazia memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina u rrid ikun li bentijek bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-glorja tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Is-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrissna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkanti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazia memlija l-mulimija kim birkinti fost in-nisa mberek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Magga tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missier u lil Iben u lil Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna għalik jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ijemmel avukata tagħna, dawwar lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan at-turuframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi sa tnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħrissna mid-deni. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kim berkinti fost in-nisa mpirek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Marra tlab għalina mitembin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lil-Missier u lil-Liben u lil-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistriħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqad. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok kniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistqilna dak li wedna Kristu. Għattidinna għaddija tiegħek mudejjana nitolbuk li nkawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ il-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fossiq tajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan li spiriti sena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slima lik ħarris tal-fiddej warus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalanna grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Sant'Ugustin. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u immakulata Kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluk glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.